Graham. Kemm darritni ħażin biex interri neħtieġ li nkun dejk. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int l-maġġieri għand tal-fer. Nħossu qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għada xemx nixtieqla turi sejl Fejn tħobb il-qalb jimxu ġejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li f'hekk ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik ma rridekx tinsa wedid nerġa' ntennilek lilek irrid int huwa tama għall-isbaħ ġejjin ersa qribi ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu ġejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li f'hekk ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik kontrollu mibluq l-imħazzam lejl bidmur finni kif intejt nirdur ħax rajtek sejr għal-bor għax lilek nara biss f'għajnejja moħħi lejl u nar m'hemmx li f'hekk ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik din qalbi tgħix minħabba Kylie u Kirsten fi duett, illum naħseb l-ewwel duett li rajna raġel u mara għaliex kellna ħafna nisa flimkien u rġil flimkien imma proset. Oġbitni din l-interpretazzjoni. Kirsten, inti is-soltu aħna narawk tinterpreta bl-Ingliż. Issa dal-aħħar smajna li ħriġt kanzunetta bil-Malti, se tkun one-off jew beħsibek toħroġ aktar materjal? Kienet diska li konna sendaħlu għal-festival. Qed tuża l-mikrofoni, dak imdorri li kollok il-mikrofon fuq. Titkellem, sorry. Kena diska jena u l-ħabib tiegħi JPX John Paul mill-band Basker Fake tibna għal-festival, deċidena noħorġuha, issa bħala single, intlaqtet tajjeb ħafna u issa għandna EP ġej. Kollu bil-Malti? Kollu bil-Malti. Proset, tara, ġifiri kienet Twist differenti. l-xprun biex imbagħad għamiltu aktar materjal. Proset, Kirsten, kif kolli nsaqsik, l-aktar stil mużikali illi jolqtok, illi joġbok. Jien personali il-jazz ma tantx inħobb diski moderni l-iktar Biex tismew biex tkanta l-jazz, itni? biex inkanta Biex tkanta. Imma like artisti li nħobb ħafna Amy Winehouse, The Animals vera nħobb. Ok, jiġifieri xi ħaġa differenti għaliex Kirsten m'għandux vuċi tal-jazz.
Għazgur. Għandina għavuċi laqa blues u rock, speċi minn naqra viċin, isu second cousin zek minn mal-ġez. Nassoċjak imma ħafna, nassoċjak ħafna marrok. Jina nawguralkom it-nejn intom fil-karriri rispettivi Thank you very ta'kom. much. Nawguralek ħafna li tibqa mixja l-qoddim li di entertainers kun pjattaforma biss għalik għal triq twila. Kersi nawguralek għal dan li ġdid ukoll. Thank you, hopefully I see you very soon. Iva, ekku, tajjeb. Fidejk, Vittorio. Mela,